Grazzi li jent li qiegħed taraf illi aħna għamilna d-differenza diġà f'ħajtek. Grazzi li qiegħed magħna. Grazzi lilek li qiegħed taraf li minkejja li jent Laburist dan huwa l-partit li jista verament ipoġġi lill-Malta l-ewwel u qabel kollox. Grazzi lilek illi m'għandekx partit u qiegħed tinduna li wasal iż-żmien illi tivvota l-barra lil dawn il-kriminali u minn flok tażel partit, tażel politiċi mingħajr dellijiet. U għalhekk grazzi lilkom il-kol illi qegħdin temnu illi flimkien aħna flimkien miegħek jien miegħek nistgħu nġibu il-bidla, nistgħu ngħinuk tgħix mill-ġdid. Grazzi, grazzi u grazzi minn qalbi.